i prezentati pjanti ġodda tal-entratura ta ċittadella ta Dan il-pjanti jissa jinkludu l-passaċ oriġinali li kini wassal għal-bib tal-belt. Dan il-passaċ li huwa maħsup li sar fi s-seklu 17 instabfti tal ġranetilu għat li kienu għaddejin xie xolijiet ta' tħammil rip il-bib l-antik ta' ċittadella. Permetz tal-pjanti l-ġodda se li possibli li s-sejbit ikunu preservati u jitkaw kull min kulmin izu ċittadella. Palessa dejn in xoljiet intenzivi f'diversi partijiet ta' sit li huwa parti mill proġett tal-implementazzjoni tal-rekomandazzjonijiet tal-master plan ta' Il-proġett huwa kofinanzjat mil-fondi tal-Unjoni Ewropea u jinkludi xoljiet fuq il-ġibjuni tal-ilma li sejn bidlu fċentru għal-vizitaturi, installazzjoni tal-servizzi taħt l-art u l-pavimentar ta' triqat ta' cittadella kif ukoll it-tindif tal-rovini. Il-proġett jinkludi wkoll il restaur ta' bosta faċċati ta' siti storiċi flakwati ta' ċittadella. Iżda dan il-proġett ma servix biss ta' riabilitazzjoni ta' ċittadella. element ta' arkeologija. Allura, nihdu l-opportunità ta' dan il-proġett biex naraw xnistaw niskopru iziet dwar dina il-belt il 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 tant importanti għal Malta u għawdex. Dan il-proġett għandu jen biex il-Cittadella tkun rikonoxuta bħala sit tal-UNESCO, kif saħak l-Ambasġatura l-UNESCO Monsignor Jo Vella Gauci. Fil-kontest tal-restaur estensif li għetisir, inħatar kumitat apposta biex jihossib l-applikazzjoni għan nominazzjoni ta bħala Wert Dinji tal-Umanità. Il-Ministru għal-Awde Xanton Refal u il post fl-imkien ma' segretarju parlamentari għal-Fondi Ewropej i Inborġ esprima l-apprezzamenti li l-daw li kollaboraw biex instabet soluzzjoni biex sardan id-disin li jati aktar valur l-proġett. Huwa għalli li jifem li dawn ix f-zona daqstant limitata juhol un-konvenjenzi għal-dawk li palissa iżur ċittadella iżda appella l-kooperazzjoni ta' kullħat biex dawn jitlestew fl-iqsar zmin possibli.